Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Illum ukoll f'din il-għodwa ejjew niċċelebraw il-Qaddis San Bonifazju, Isqof u Martri, li għex għall-aħħar tas-seklu 7 u miet kważi f'nofs is-seklu 8, ġifieri 675 sa 754. Dan il-qaddis li kien Ingliż, Franġiskan, però mbagħad mar jevanġelizza in-naħa t'isfel tal-Ġermanja. U għalhekk huwa kkonsidrat ukoll l-Isqof Qaddis tal-Bavarja u ta' ħajtu għall-evanġelizzazzjoni, għall-aħbar it-tajba. Nitolbuh li aħna napprezzaw l-aħbar it-tajba u ngħixuha u nkunu lesti li nagħtu xhieda tagħha quddiem kulħadd. Għalhekk fil-waqt li narfu ħtijietna nitolbu l-għajnuna tal-Alla l-imbierek. U npoġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għatina mulej l-għajnuna bit-talb tal-Martri San Bonifazju li jgħallem il-fidi tiegħek u taxi daqalija bit-tixrid ta' demmu. Għamel li aħna wkoll inżommu sħiħ fl-istess fidi b'qalbna qawwija nistqarruha bl-emil b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għajjem fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-tqejjid ta' jdejja. Bidu tat-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Pawlu, bir-rieda ta' Alla Apostlu ta' Kristu Ġesu, skont il-weda tal-ħajja li hi fi Kristu Ġesu, lil Timotju ibni l-Aziz. Grazzja, ħniena u sliem minant Alla l-Missier u minant Kristu Ġesu Sidna. Ir-rod ħajr lill-Alla li lilu nqim b'kuxjenza safja bħal missirijieti
kif niftakar fik bla qiegħda fit-talb tiegħi lejl u nar. Minħabba f'hekk infakrek biex tqajjem fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-tqeqi ta' jdejja. Għax Alla ma tanix spiritu ta' biża', imma spiritu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. Mela tistħi xejn minħabba fix-xhieda għal sidna, anqas minħabba fija, priġunier tiegħu, imma aqsam miegħi id-tbatija għall-Evanġelju. Afda fil-qawwa ta' Alla li salvana u sejħilna b'sejħa qaddisa, mhux għax qies l-emejjel tagħna, imma skont il-pjan tiegħu stess u skont il-grazzja tiegħu. Din il-grazzja tajjilna qabel iż-żmien tal-eternità fi Kristu Ġesu, imma deret issa permezz tad-dera tas-Salvatur tagħna Kristu Ġesu, li qeret il-mewt u dawwal il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju, li għalih jien kont magħmul predikatur, apostlu u mgħallem. Din il-kawża li għalija qiegħed imbagħti, imma b'daqshekk ma nistħix, għax jien naf min emment u naf sewwa li hu jista' jħares it-teżor li kien fdat f'idejja sa ma jasal dak il-jum. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla. Salm responsorjali. Lejk mulej nerfa għajnejja. Flimkien, lejk mulej nerfa għajnejja. Lejk nerfa għajnejja, int li tammar fis-smewiet. Ara, bħal għajnejn il-qaddejja lejn id sidhom, hekk għajnejna lejn il-mulej. Flimkien, lejk mulej nerfa għajnejja. Bħal għajnejn il-qaddejja lejn id sita, hekk għajnejna lejn il-mulej, Alla tagħna, sa ma jkollu ħniena minna. Flimkien, lejk mulej nerfa għajnejja. Jienu l-qawmien u l-ħajja jgħid il-mulej, kull min jemmen fija dan ma jmut qatt. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu xi Saduċej li jgħidu li m'hemmx qawmien mill-imwiet u għamlulu din il-mistoqsija. Mallem, Mosè ħallilna miktub li jekk wieħed imut l-ħuħ u dan jħalli warajh lil martu bla tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-armla biex inissel u liet għal ħuħ. Mela jkun hemm 7 taħwa u l-kbir iżżewweġ u miet bla ma ħalla tfal. It-tieni wieħed iżżewweġ l-armla, miet u anqasu ma ħalla wlied. Hekk ukoll it-tielet u ħadd minnhom mis-7 ma ħalla wlied. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa fil-qawmien tal-imwiet meta jqumu l-koll, mart minn minnhom tkun, għax is-7 jkunu żżewġuha. Qalilhom Ġesu, u mhux għalhekk tiżbaljaw intom, għax la tafu l-Iskrittura u lanqas il-qawwa tal-Alla, għax il-bnedmin meta jqumu mill-imwiet la jiżżewġu u lanqas iżewġu, imma jkunu bħall-anġli fis-smawiet. Għal dak imbagħad li qawmien mill-imwiet fil-ktieb ta' Mosè fejn jissemma l-ollieq ma qrajtux kif Alla qallu jien Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob. Alla mhux tal-mejtin iżda tal-ħajjin, sejrin żball għall-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Reġgħu għamluha. Tiftakru l-bieraħ il-grupp tal-Fariżej u l-qassisin il-kbar ukoll
marru b'domanda qudiem Ġesu fuq it-taxxa, għandna nħallsu t-taxxa jew le, staqsewh il-bieraħ. U Ġesu ħareġ minna, għallhom uruni dinar. U dan il-wiċċ ta' minu, dil-kidba ta' mini. U r-risposta kienet għatu lil Ċesari dak li ju ta' Ċesari u lil Alla dak li ju ta' Alla. Illum Ġesu qiegħed jiġi wiċċ imwiċċ ma' grupp ieħor ta' żmienu, is-Saduċej, li ma jemnux fil-qawmien mill-imwiet, imma rridu jġarbu l-Ġesu b'domanda oħra, domanda ftit u xejn intriganti, għaliex qalulu aħna Mosè kitbilna li jekk wieħed imut u ma jħallix tfal, ħuh irid jiżewweġ l-armla biex inissel l-ulied. U insomma, u qalulu kien hemm waħda li kellha 7 u s-7 mietu u ma kellhomx tfal. Hawnhekk Ġesu ra il-makakkerija ta' dawn in-nies, imma fl-istess ħin ra wkoll id-djufija tagħhom. Min għalihom kienu makakki għaliex se jippruvaw jaqbduh, imma kienu dgħajfin. Għaliex id-djufija tagħhom ma kienx twassal biex jifhmu tassew il-kelma t'Alla. Kelma li tfisser verità u libertà. Verità li Alla huwa li jmexxi l-ħajja u libertà li inti tittgħix f'Alla l-imbierek. Temmen li huwa Alla kif qalilhom Ġesu tal-ħajjin u mhux tal-mejtin. U dak li jiġri fil-ħajja aħna rridu nagħmluh u nafdawh f'idejn il-ħniena tal-Alla l-imbierek. Ma nistgħux nikkalkulaw l-Alla l-imbierek kif jidrilna aħna. Jirraġuna kif nirraġunaw aħna. U allura ta' min se tkun din l-armla ta' dak jew ta' dik jew tal-ieħor, mhux dak jirraġuna Alla. Alla jtina l-ħajja u l-ħajja bil-kotra, nagħmlu mill-aħjar li nistgħu, imma mbagħad iridu nħallu f'idejh. U nemmnu li huwa Alla tal-ħajjin, Alla li qiegħed iżommna ħajji nista' daqskemm wara din il-ħajja ngħixu miegħu fil-ħajja ta' dejjem. San Pawl illum fil-ewwel qari mill-ittra tiegħu, mit-tieni ittra tiegħu lil Timotju jgħid hekk: din hija l-kawża li għaliha qed imbagħti, jiġifieri li nagħti xhieda tal-Evanġelju, imma b'daqshekk ma nistħix għax jien naf f'min emmint. Kemm kien konvint San Pawl mill-fidi tiegħu, konvint li ma jistħix. Hekk irridu nkunu aħna. U naf sewwa jkompli San Pawl li hu jista' jħares it-teżor li kien afdat f'idejja sa ma jasal dak il-jum, jiġifieri t-teżor tal-fidi. Ejjew aħna illum mhux immorru quddiem Ġesu b'xi domandi ħalli naraw jagħtinix risposta kif nifhmu aħna, imma ngħidulu mulej tina l-fidi, kabbar fina l-fidi, ħarisna fil-fidi biex bħal San Pawl nibqgħu sħaħ sal-aħħar u bħal San Bonifazju li qegħdin infakru llum nkunu lesti li nagħtu ħajjitna b'xhieda għall-fidi tagħna. Ejjew issa npoġġu quddiem il-mulej it-talb u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja mulej, Papa, saċerdoti, jisfijiet, poplu t'Alla, ħalli nkunu dejjem ġenwini u sinċira fil-fidi tagħna u fix-xhieda tagħna quddiem l-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex japprezzaw il-fidi nisranija u ma jħarsux lejn il-fidi bħala teddida għall-istabilità tagħhom, għat-tmexxija tagħhom, għall-ġustizzja kif jafuha huma. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli, anke mumenti ta' dubju fil-fidi tiegħu tagħha. Biex inti mulej tqawwina l-kol tqawwihom fil-fidi tagħhom u tgħinhom jgħixuha
ويعيشوها sal-aħħar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min hu mġarrab u għaddej minn momenti diffiċli biex fit-tiġrib tal-ħajja jibqa' jemmen, jibqa' jgħix li huwa tassew iben bint Alla li jieħu ħsieba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżiż mejtin tagħna li nemmnu li wara din il-ħajja huma jgħixu u qegħdin igawduk u jridu jgawduk fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, qawwina fil-fidi. Ħalli verament aħna anke bħal San Bonifazju nkunu lesti li nagħtu xhieda tagħha quddiem id-dinja. Kuljum bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Martri San Bonifazju u bit-talb tiegħu għamel li jkunu joġbuk bħalma kienet għażiża quddiemek ix-xhieda li tak sa bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Bonifazju, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għammillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċ reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Bonifazju, San Ġorġ Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew b'qalb kbira quddiem Alla, b'fiduċja u tama, aħna wliedu nitolbu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina u daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwal. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Tajt il-ħajja l-dinja. Tarbina bil-ġisem il-nebja. Danu il-ħaruf Talla, danu li neħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissuqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżżejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbina mqazza li għamilna mulej, timla l-ruħna b'dik il-qawwa li bija l-martri tiegħek San Bonifazju, iddiek bil-fedeltà kollha, weleb id-batija tal-martirju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Ibarikkina Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inrodu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li nhar il-Ħadd li ġej il-Quddisa tad-9:09 ta' filgħodu mhux se tixxandar fuq TVM iżda fuq TVM News Plus. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss se titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. M'hemmx għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. B'isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb-tagħna ħlesejna wieqaf magħna, glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti omna għalik isma' talb-tagħna, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min nar tal-infern. Kull ġenna l-erbiħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int
kif fis-sema ekda fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أغفر لنا ذنوباتنا بحال نغفر منه خاطية لينا إدخلنيش في التجريب إزدهلسنا من دني Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima lik أمين Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima lik أمين Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima lik أمين Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت أمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت أمين Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. كيف كم البدو السو ديم يبقى الديم تديم أمين Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbiħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekku li titint kif fis-sema ekda fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوباتنا بحال ما نغفر منه خاطية لينا إدخلنيش في التجريب إزدهلسنا من الدني أمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima lik أمين Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت أمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت أمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين السو في السياطة الموت Slima lik أمين Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott
tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana dak li twilet għalina, rriti kun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli skont il-weda tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Ir-raba misteru tal-glorja, meta Sitna Marija kienet imtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem akkompanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tal-Glorja, meta Sitna Marija kienet inkurunata bħala Reġina tas-sema u tal-art mis-Santissima Trinità. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib, iżżeħlisna minn deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa
مبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima, urina li inti jomna għalik isma tal-btana dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Flimkien slim għalik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teba. Lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għalejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-sema, hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn uħati għalina. Ma daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-eżi serwieħ, għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Il-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Litanija mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu smana, Kristu ismana. Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu Santu Alla, Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed, Ħenna lina. Imqazza Marija, Itlob għalina. Imqazza Alla, Itlob Qazza għalina. xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob Om għalina. il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob Om għalina. tal-grazzja Alla, Itlob Om għalina. li żjed safja, Itlob Om għalina. muxebba, Itlob Om għalina. mit-tama, Itlob Om għalina. li żjed nadifa, Itlob Om għalina. bla teba, Itlob Om li għalina. tisħoq kull imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob Om għalina. tal-pariri tajjeb, Itlob Om għalina. ta' min ħalaqna, Itlob Om ta' għalina. min fdina, Itlob xebba għalina. kollok aqal, Itlob xebba li għalina. tisħoq kull qima, Itlob xebba għalina. li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob xebba għalina. dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob tron għalina. tal-erf, Itlob bidu għalina. tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob amara għalina. ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob torri għalina. ta' Lavorju, Itlob dar għalina. ta' deb, Itlob għalina. arka tal-aqda, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob saħħa għalina. tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. fajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel ħtija, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna li tolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana li tolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina.
Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għati lilna mulej għaddejja tiegħek. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena tiegħu li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba l-San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej, u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falcion, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Malta.